Randolph Barra, il-president tal-forum Zaza laburisti sfidata u wieħed mit-tim tal-kampanja ta' Chris Fern jitwaqaflu il kontrat dawn kollha xida li juru l-asma li jem fil-partit laburista. Il-gazzetta li l-lum -il rapporta kif fil-partit laburista qed ikompli jikber is sens ta' frustrazzjoni e kif dawk li li lil Chris Fern fil-kampanja elettorali qed jitwarbu minn karigi kruċjali dan sabiex Roberta Bella jkun jista jdaħħal nis ribtijaw f'dawn l karigi. Fil-fat aktar kmini din il-ġimma Randolf de Battista tneħħa minn kap eżekutiv tal-Partit Laburista minn ebda spiegazzjoni uffiċjali minn ħata t Skont li l-lum jideru kolli li najow kakija li hija l-President tal-Forum Zazah Laburisti il-Fera Zazua tal-Partit Laburista, ġiet mitluba biex ma tikkontestax l-elezzjoni ta' president. Jekk din tiddeċidi tisfida din l-ordni u tikkontesta xorta waħda, Għalula li dan kollu sejkun għalxejn, għax sejkun hemm kontestant li għandu la poċ sħiħ tal-Prim-Ministru. Aparti minn ekki deru kolli li zazuħ viċin ħafna ta' fern li jaħdem Brussel bħala pa parti mistaf tekniku f'dar Malta, ġimarra fil il kuntrattijaw mux ser jidġeddet anke wara li kim part integrali fil-Presidenza ta' Malta tal-Unjoni Ewropea. Dan kollu juri biċċari li l-gwerra fiħdan dan il-partit laburista ma' dix fil-moħba, fejn wieħed issa jista' faċilment jinnota li l-Prim Ministru Roberta Bela Fetaħ il-kanuni fil-beraħ kontra dawk li ma jaqblux